Smajt mara tirrakkonta l-esperjenza tagħha wara li neħħit l-utru. Fl-aħħar ħassitha tgħix mill-ġdid għax ma baqgħetx tbati minn ħafna oġieħ. Però qalet ukoll li bħal fiha hemm xi ħaġa nieqsa. Mara li tgħaddi minn din l-operazzjoni għandha tingħata xi forma ta' support? L-ewwel tip ta' support għandu jkun l-effett fiżiku, ħanajtek din hija major operation u allura ovvjament il-mara pereżempju għandha l-ewwel ġimgħa tista' tgħid l-isptar. It-tieni ġimgħa ħad tkun forsi d-dar imma tistax tagħmel xi jerfieħ jew faċendi. U b'kollox ħanajdu hekk, ngħidu aħna naħsbu li jisu perjodu ta' 6 ġimgħat l-irkupru fiżiku għandu jkun lest. U mbagħad hemm l-effett psikoloġiku ħanajdu hekk kemm għall-mara biex taġġestja l-fatt li m'għandix l-utru u kemm jekk tneħħew l-ovaries kif għadna f'programmi oħrajn, il-mara ħatgħaddi mill-menopawża. U peress li jgħidu di surgical menopause ħadħoss ħafna effetti u ħafna drabi nagħtu jekk ma jkunx hemm kontradizzjonijiet ħanajdu hekk nagħtu l-HRT jekk mhux fit-tul għall-inqas għal ftit xhur biex it-tranzizzjoni tkun iktar gradwali. Kif semmejna fi programm ieħor, il-hysterectomy issir bħala l-aħħar soluzzjoni. Fil-fatt insibu trattamenti oħrajn li jistgħu iwasslu biex din l-operazzjoni tkun evitata. Dana jiddependi ovvjament aħna ma nagħmdux immorru ħafna drabi għal hysterectomy. ċumbum meta tiġi pazjenta għandna, però jiddependi il-kawża naturalment. Jekk pereżempju l-problema hija ta' heavy periods, hemm treatment kemm permezz ta' pinnoli kif ukoll ta' tip ta' coil, pereżempju li nistgħu nqiegħdu fl-utru biex nixxef il-period. Ukoll pereżempju trattamenti oħrajn biex inixfu l-fibromi. F'każ ta' infections wieħed l-aħjar jevita permezz ta' antibiotiċi. Jekk imbagħad il-hysterectomy qed issir għal raġunijiet ta' kanser, dina ma sax tiġi evitata għalkemm nafu li hemm trattamenti li jistgħu jgħinu l-inforra tal-utru biex tibqa' nadifa u tnaqqas ir-riskju li tista' twassal għal kanċer. F'każi fejn il-hysterectomy qed issir għal kawża ta' meta ngħidu jiddendel l-utru aħna nafu li jekk il-mara pereżempju ma tqandilx, hemm ċans li ma tiggravax tant li mbagħad ikollha ssir l-operation. Wara li ssir l-operazzjoni, il-mara trid tagħmel xi jiem mistrieħa. Dan jista' jiddependi anke fuq l-istat tas-saħħa tal-mara, fejn kundizzjonijiet ta' saħħa oħrajn jistgħu jtawlu l-proċess ta' riabilitazzjoni. Qabel ma nirrispondik f'din is-sitwazzjoni ħanajdlek li kemm importanti anzi li jsir preparament minn qabel għall-hysterectomy u l-iktar affarijiet li ħajaffettwaw kemm huma t-tipjib għaliex imbagħad ovvjament il-loppju ħajaffettwak iktar ħażin u wara l-operation ħajkollok ċertu xriera u sola li kemm ħajżidulek l-uġieħ ta' wara l-operation u kemm speċi l-ferita mhix ħatfiq daqshekk malajr. Fil-każ ta' piż żejjed fejn iż-żaq tkun daqsxejn imdendla, ukoll l-ewwel nett l-operation ħatkun iktar diffiċli għal min qed jagħmilha. Kif ukoll nafu illi l-ferita mbagħad ħatfiq inqas tajjeb u hemm ħafna iktar riskju ta' infezzjoni fil-punti. Mela jekk hemm xi piż żejjed u l-mara tista' tagħmel id-dieta biex tnaqqas il-piż, ħatejna wkoll anka bħala healing u kemm anka biex wara l-operation wara li jkunu fiqu l-punti, il-mara tista' terġa' tqum fuq ruħha u terġa' tibda l-ħajja normali. Semmejna fi programmi oħrajn kif il-mara wara l-menopawża tibda tbati minn sintomi fiżiċi u minn xi problemi ta' saħħa relatati mat-tibdil fl-ormoni. Mara li tagħmel hysterectomy ukoll tgħaddi minn dawn is-sintomi jew le. Mela ta' min ngħidu li l-hysterectomy il-fattur kruċjali huwa jekk jitneħħewx l-ovaries li qed tal-bajt jew le. Għaliex once li l-familja hija kompluta, inti l-utru in a way m'għandekx tambih. Allura dak mhux se jaffettwak, alright mhux se tara aktar period imma as such mhux se jaffettwalek saħħtek. Huma l qed tal-bajt li huma l-fattur kruċjali.
Issa, jekk inti ġewwa qaflek il-period ġa għaddejt mill-menopawża, u mbagħad jitneħħa l-utru li qed tal-bajt, mela dik inti mhix ħatinbidel ħajtek. Jekk għadek tara period u jitneħħa l-utru u jkollok iżjed minn 45 years u nneħħu l qed tal-bajt hemmhekk iva. Nafżawhom pazjenti li ħajgħaddu mill-menopawża u li jista' jsir trattament biex intaffu s-sintomi. Normalment meta jitneħħa l-utru u l-mara jkollha inqas minn 45 sena, jekk l-ovaries ma jkunux jidhru morda, jitħallew f'posthom għax għad għandhom pereżempju perjodu ta' 6 snin jew iżjed fejn ħajoħroġ il-hormones minnhom u ħajjejnu s-saħħa tal-mara. Tikka aktar dwar saħtek. Il-qara ħamra hija ħaxixa komuni ħafna, ma tiswix flus u li tista' tintuża f'bosta ikliet sempliċi li nippreparaw għall-familji tagħna. Barra minn hekk il-qara ħamra fiha ħafna benefiċċji ta' saħħa. Fosthom, l-ammont ta' fibra illi fiha jgħinek biex timtela u għalhekk idum ma jaqbdek il-ġuħ. L-ammont ta' vitamina A jgħin biex titjib il-vista, mod partikolari fid-dlam. Tgħin biex titbaxxa il-pressjoni fid-demm. Issaħħaħ is-sistema immunitarja tal-ġisem u bekk tbiegħed ir-riskju ta' infezzjonijiet. Ittejjeb anke ċ-ċirkulazzjoni u tbiegħed ir-riskju tal-mard tal-qalb. Tikka aktar dwar saħtek għada.